Angelo Attard ta' 40 sena mill-Birgu tressa quddiem il-qorti akkużat li ħebb għal kuntistabli Christian Agius wara li dan tal-aħħar waqfu f'San Ġiljan biex jiġbidlu l-attenzjoni dwar kontravenzjoni ta' traffiku. Agius ma kienx fuq xogħol fil-ħin tal-aggressjoni. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Anthony Vella semet kif Angelo Attard jipprattika l-arti marzjali u għandu storja twila ta' aggressjonijiet marbuta ma' road rage. Il-prosekuzzjoni qalet li l-intenzjoni ta' Attard kienet ċara li għamel sfreġju fuq wiċċ il-vittma kif fil-fatt seħħ għaliex Christian Agius sofra sfreġju permanenti f'wiċċu. L-Ispettur Matthew Spanjol qal li Attard m'għandu ebda rispett lejn l-awtorità u nstab ħati ta' numru ta' reati fil-passat. Id-difiża qalet li l-akkużat jaħdem għal rasu u għandu ħinijiet flessibbli għal daqstant lest li joqgħod għal iktar kundizzjonijiet stretti li tista' timponi l-qorti jekk toġobha tagħti il-ħelsien mill-arrest. Id-difiża argumentat li l-qorti semet biss il-verżjoni tal-vittma u qalet li anke l-akkużat kien aggredit. Il-qorti ma laqgħetx it-talba l-ħelsien mill-arrest. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-Ispettur Matthew Spanjol fil-waqt li l-avukat Carmine Sud Bonnici qed jidher għal Angelo Attard.